Għal kull min iħobb iċ-ċikkolata, is-sibt filgħaxija, il-Ħamrun se jkun il-post ideali kif se tkun organizzata l-11 edizzjoni tal-Festival taċ-Ċikkolata bil-Kunsill Lokali ta' din il-lokalità. B'attendenza ta' aktar minn 20,000 ruħ, dan il-festival huwa uniku, fejn joffri lil dawk li jżuruh opportunità speċjali biex igawdu prodotti ta' ċikkolata varja. L-għażel issir il-Ħamrun mhijiex b'kombinazzjoni. Ir-rabta taċ-ċikkolata mal-Ħamrun tmur lura għaż-żmien tal-Kavallieri taħt il-ħakma tal-Gran Mastru Perellos, meta żerriegħa tal-kakaw kienet tiġi maħżuna propju fin-naħa magħrufa bħala tas-Samra. Waqt konferenzi tal-aħbarijiet, is-Sindku Christian Sammut sostna li għal sena oħra saret ħidma sabiex dan il-festival jikber u jkompli jingħata atmosfera sabiħa b'idejat ferm innovattivi u b'attrazzjonijiet uniċi. Min se jżur dan il-festival se jkun jista' jduq u jixtri mill-istends armati mimlija bażla ta' diversi prodotti magħmulin kollha miċ-ċikkolata, kif ukoll matul it-toroq se jkun hemm diversi attrazzjonijiet magħmula miċ-ċikkolata. Din is-sena se jkun hemm il-partiċipazzjoni ta' 3 artisti taċ-ċikkolata ta' fama mondjali, wieħed minn Orlando mir-Renju Unit u ieħor minn pajjiżna. Bħal kull sena dan il-festival se jkun il-festival ta' Dnubiet Ħelwin, bit-tomiet sensazzjonali li se joffru dawk armati, bi stends ta' ħelu u ikel ibbażat dejjem fuq iċ-ċikkolata.